Tħabbar il-bini ta' impjant b'investiment ta' 4 miljun euro mill-Wayserv, impjant li huwa mirat sabiex inaddaf fl-arja fiż-żona urbana ta' Raħa Ġdid, mod speċjali fin-naħa ta' viċin l-inċineratur. Huwa maħsub li l-inċineratur x'aktarx kien il-kawża ta' rwejjaħ xejn pjaċevoli għar-residenti taż-żona. Fuq Facebook, is-Sindku ta' Raħa Ġdid Domni Grima kkummenta li l-menti tiegħu u tan-nies tal-lokalità ma waqgħux fuq widnejn torox. Is-Sindku qal li wara taħdidiet mal-Wayserv jista' jħabbar li l-impjant se jkun lest sal-aħħar ta' din is-sena u għandu jibda jinbena f'Settembru. Qal ukoll li dan il-proġett huwa l-frott ta' diversi diskussjonijiet mal-Gvern tul dawn l-aħħar sentejn. Grima qal li dan l-investiment fil-komunità Pawlista se tkun qed ittejjeb il-kwalità tal-arja fiż-żona u anke l-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Huwa ringrazzja liż-żewġ Ministri tal-Ambjent li tħaddet magħhom tul dan l-aħħar sentejn, kif ukoll il-Kap Eżekuttiv ta' Wayserv. Aktar kmieni din il-ġimgħa id-Deputata Laburista Amanda Spiteri Grek ukoll resqet l-ilmenti tar-residenti quddiem l-Awtorità tar-Riżorsi u l-Ambjent.